nilqakom tal-li inaqadtu magħna għal din il-lejla għandna din it-taħdita dwar Pietru Paul Saydon. Nirringrazzjakom tal-li diħlina għal din it-taħdita xider li l-ammont ta' nies qiegħed jiżdied naqra mhux ħażin. L-Akkademja qisu żammet dan il-programm kważi qisu minn xi frar li jkollna taħdita qisu fix-xahar u kull darba nippruvaw immissu aspett differenti tal-lingwa jew tal-letteratura Maltija. Illum se niffukaw kif qed ngħidu fuq Pietru Paul Saydon u allura l-aspett huwa iktar lingwistiku. Fil-fatt, magħna se jkollna żewġ kelliema lil Reverend Dr. Paul Xiberras u lil Carmel Bezzina nilqahom magħna u nirringrazzjahom ħafna tal-li aċċettaw l-istedina tal-Akkademja tal-Malti. Illum se jmexxi wkoll din it-taħdita u din id-diskussjoni Dr. George Farrugia, ġifieri issa ħanħalli daqsxejn fidejh biex jintroduċi anke daqsxejn is-suġġett u mbagħad inkunu nistgħu nibdew bit-taħdita tagħna billi naraw l-interventi wkoll taż-żewġ kelliema tagħna. Nista' nħalli fidejk naħseb George jekk jogħġbok. Grazzi Mary. Mela llum dina it-taħdita sa ssir feluq il-50 sena minn mewt Pietru Paul Saydon, sewwa. U magħna għandna l-żewġ kelliema kif qalet Mary u ħanaqsmuha f'żewġ partijiet. L-ewwel se jibda Carmel, jekk tippermettu li Carmel nuża l-ewwel isem tiegħek, tajjeb li normalment aħna meta nitkellmu fuq Saydon mill-ewwel nassoċjawh mat-traduzzjoni tiegħu tal-Bibja, tajjeb għall-Malti. Ħanitkellmu fuq għallum, però Saydon huwa aktar minn hekk. U fil-fatt fl-ewwel parti Carmel se jkellimna dwar Saydon, dwar anka is-sem tiegħu letterarju li is-sem ta' Saydon, ħajkellimna wkoll x'kien il-kontribut ta' Saydon fil-lingwistika, fl-istudju tal-lingwistika, kif daħal fix-xena, però mbagħad Carmel se jkellimna wkoll dwar il-kitba tal-proza ta' Saydon blaqtiet anke xi drabi autobiografiċi biex insiru nafu aktar b'mod ġenerali fuq min kien Pietru Paul Saydon. Imbagħad fit-tieni parti Dun Paul se jiffoka aktar it-taħdita tiegħu fuq it-traduzzjoni ta' Saydon tal-Bibja. Mela l-ewwel nibdew b'Carmel, kif jispiċċa Carmel qisu għandna nitkellmu 25 minuta kull wieħed, ħalli mbagħad ikun hemm il-mistoqsijiet u l-interventi tagħkom, imbagħad nibdew bit-tieni parti. Carmel, fidejk jekk jogħġbok. Grazzi George. Kif semma tajjeb George, jiena kienet l-iskrittura, il-Bibja li introduċitni għal Saydon, kont għadni tifel, jiena dejjem kont nattendi l-mużew bħalma għadni membru sal-lum u dejjem użajna it-traduzzjoni biblika ta' Saydon, li dak iż-żmien sa fejn fien kienet l-iktar waħda invoga li konna nużaw. U kien min għalija li Saydon huwa semmek biss jasal traduzzjoni tal-Bibja. Imma mbagħad meta bdejt naqra u nistudja u meta mort l-università u mbagħad ġejt biex il-prof Sakulina assenjali issuġġerili titlu għat-teżi tiegħi tal-M.A il-Saydon li jiena lqajta bil-ferħa u ringrazzjajtu, bdejt inwessa il-viżjoni tiegħi ta' dan il-bniedem. Ħanieħdu daqsxejn l-ewwel aspett. Saydon bħala studjus tal-ilsien Malti u tal-lingwistika. Anke hawn il-lingwistika kont nassoċja biss kważi esklusivament mal-prof Sakulina għax kellna The Structure of Maltese u l-Papers in Maltese Linguistics li fis-sittinijiet u fis-sebgħinijiet u anke wara kienu it-textbooks li kienu jintużaw l-iktar il-Papers in Maltese Linguistics. Imma mbagħad meta bdejt niskopri u nfannat dwar ix-xogħlijiet ta' Saydon, intbaħħt li Saydon nistgħu nqisuh biex ngħidu hekk l-ewwel studjus tal-lingwistika fl-istudji tal-Malti. Għandu lista sħiħa ta' kitbiet ta' natura lingwistika u tal-lingwa, lista sħiħa. Edha għandi ma mhux il-każ li noqogħdu naqrawha. Pereżempju, għandu
il-Malti u l-ilsna semin, għax hu kien fit, ma jużax il-kelma semitiċi billi għandha it-tmiem tagħha suffis romans, semitiko, semin, il-Malti u l-ilsna semin, biċċa xogħol kbira ħafna dina tal-1929. Għandu il-Bibliographical Aids to the Study of Maltese. Jiena hawnhekk tiftaħlek bib tax-xogħlijiet kollha li nkitbu dwar il-Malti minn Maltin u minn barranin. Dana ippubblikah fil-Journal of Near Eastern Studies 1953. Għandu the pre-Arabic Latin element in Maltese toponymy. Dana biċċa xogħol oħra ippubblikata fl-Orbis. U l-bqija, maħniex sa nieqogħdu nidħlu fihom kollha għax il-ħin ma jippermettix. Meta nanalizzaw il-kontribut tal-Prof Saydon, irridu naraw daqsxejn postu fejn hu fl-istorja tal-lingwistika Maltija. Fi żmien meta l-ilsien Malti kien għadu ma bedix jiġi studjat xjentifikament, Saydon met l-ewwel pass. Huwa fehem li biex nistudjaw u narblu bis-serjetà il-isem pajjiżna ma jistax ma jkollniex tarif tajjeb tal-ilsna raba tiegħu. Saydon li kellu l-vantaġġ li kien jaf iktar minn lingwa semitika waħda, kien jaf tajjeb il-Lhudi, kien jaf l-Arbi. Nistgħu ngħidu li qiegħed is-sisien tal-lingwistika komparattiva f'Malta. Għalkemm xi drabi ħareġ bidejat li llum m'għadniex inqisuhom validi, dinha tiġri lil kull studjuż. Jiffoka fuq aspett u jwessa fuqu, imma mbagħad jgħaddi żmien forsi anke hu stess jaħsibha b'mod differenti, jew jekk mhux hu anke ta' warajh. Pereżempju, bħal meta ipprova jsib traċċi lingwistiċi tal-ilsien Feniċjo Puniku fil-Malti. Għandu studju komprensiv ġmielu. Illum nafu li hawnhekk biex ngħidlek Saydon ma kienx b'saħħtu f'dan il-qasam li daħal fih. Imma din kif għad tiġri lil kull studjuż. Ħafna minn dawn il-kitbiet kif diġà semmejt jinsabu miġburin fil-Malti, ir-rivista il-Malti li Saydon ra titwielet leħen l-għaqda tal-kittiba tal-Malti illum bħalma tafu l-Akkademja tal-Malti. U leħen il-Malti, l-organu uffiċjali tal-għaqda tal-Malti tal-Università. Hemmhekk għandek ħafna xogħlijiet uħud minnhom żgħar, xkejknin, imma jitfgħu dawl anke kemm kien studjuż serju u xjentifiku fir-riċerka tiegħu. Sintendi dawn il-kitbiet f'dawn ir-rivisti ollew anke il-livell ta' dawn ir-rivisti. Jiena dħalt fihom ġmieli xi 40 sena ilu u tajt hawnhekk għandek xi ħaġa sostanzjuża meta tqabbel anke ma' kitbiet oħrajn. Ma rridx nigglorifika iż-żejjed il Saydon imma rridu nagħtuh dak li hu tiegħu. Mal-mogħdija ta' snin meta l-profil ta' Saydon beda jikseb dimensjoni akbar foqsma akademiċi internazzjonali, huwa beda jippubblika studji f'perjodiċi prestiġjużi barranin ma baqax limitat għal Malti u leħen il-Malti, imma beda jifrex. Pereżempju semmejtilkom l-Orbis, rivista akademika li bdiet tiġi pubblikata fl-1957 l-Amerika. Hemmhekk għandu żewġ studji. Dak li semmejtilkom the pre-Arabic Latin element in Maltese toponymy u the vocalization of the verb in Maltese. Dana fil-fema tiegħi huwa studju tajjeb ħafna dwar il-vokalizzazzjoni tal-verb. Saydon analizza il-verb trikonsonantali Malti. Il-vokali tiegħu għax mhux dejjem ikunu jikkorrispondu mal-Arbi, pereżempju il-vokalizzazzjoni ta' kiteb hija i u e bħal simen, tilef, imma mat fil-Arbi għandek
kataba, a. Jiġifieri allura trid tistudja l-vokalizzazzjoni tal-verb biex ngħidlek għalija. Dan l-istudju the vocalization of the verb in Maltese jaqbad is-sitt tipi ta' vokalizzazzjonijiet li għandu il-verb trikonsonantali Malti. A, ħarab, ala, tafa, a, ħareġ, ħadem, a, beka, ġeram, fem, tilef, ġibet, u ħolom, odos. U jgħid dawn il-vokalizzazzjonijiet li kif għattilkom mhux dejjem, anzi ħafna drabi ma jikkorrispondux mal-vokalizzazzjoni fl-Arbi, joħroġ bil-fema li dawna huma influenzati mill-konsonanti li jikkomponu l-er ta' dawk il-verbi. Intant, studju ieħor tajjeb huwa il-Maltese Arabic Studies 1962, ippubblikat fl-Arabic Dialect Studies, Washington. Għandu il-Maltese Etymological Notes fil-Journal of Semitic Studies li ippubblikat mill-Oxford University Press. Mbagħad għandu wkoll il-Hebraico-Maltese Notes. Dina ippubblika dal-istudju pubblikaħ rajtu kontriġibtu rivista degli-Studi Orientali ta' Ruma. Mbagħad għandu nitba bil-Ġermaniż dwar it-toponomastika Maltija, l-ismijiet tal-ibliet, tal-irħula, tal-widien Maltini. U l-bqija, sintendi, hawnhekk Saydon għamel ġieħ ukoll anke lill-Università tagħna għax jkollha membru akkademiku ma neħdux illum li għandna ħafna studjużi u letterati pubblikaw anke barra dak iż-żmien, kważi Saydon kien pionier f'dil ħaġa li minn din id-daqsxejn ta' gżira isemma leħnu b'mod internazzjonali. Iva, dak l-aspett tal-istudju tal-lingwa ta' Saydon. Imbagħad hemm aspett ieħor kif semma George. L-aspett letterarju. L-aspett letterarju. Hawnhekk dan mhux l-iktar sintendi it-traduzzjoni tal-Bibja dejjem tibqa' numru wieħed, imma dika se jkellimna fuqha dun Paul Xiberras. Imbagħad għandu kitbiet kif semmejtilkom li jistgħu jiġu klassifikati ma' proża mill-aħjar li għandna fil-Malti. Għandu pereżempju dawna fejn kien jippubblikhom dawn ix-xogħlijiet letterarji. Għandek fil-War ta' Qari Malti, fl-ewwel volum, fit-tieni volum u fit-tielet volum, leħen il-Malti, sewwa ħansemmi wħud minnhom. Pereżempju, Tieġ Fraħal, novella ħelwa ħafna dina. Tieġ Fraħal. U allura tara l-kuntrast bejn dawk li jilbsu għall-okkażjoni ta' tieġ u jiddandnu u għandek l-oħrajn li jkunu iktar ta' klassi medja jew daqsxejn inqas ukoll. Għandek l-istedina tas-Sinjura Betta fl-ħen il-Malti wkoll. Kompożizzjoni għalija il-ġmiel tagħha hija l-aħħar jiem tas-sajf f'Benajsa. Tafu intom Saydon kellu dar tal-villeġġjatura f'Benajsa. Benajsa kif tiskorri bir-Riżebbuġa, Kalafrana, fit-triq teklejn iż-Żurriq, isa pjazzetta b'4 tirziet, b'kappella tal-Kunċizzjoni fejn kien iqaddes u kien jgħaddi s-sajf hemmhekk Saydon. Malli tispiċċa s-sena akademika, jitlaq mid-dar ta' Żurriq u jmur Benajsa u ġieli skorra s-sajf u baqa' hemmhekk. Allura l-aħħar jiem tas-sajf Benajsa għandek biċċa narrativa il-ġmiel tagħha Malti sabiħ, Malti semitiku, dawn il-kitbiet, naħseb inkom tafu daqsi, kien ġabarhom u pubblikhom Arthur Sammut. F'wieħed mill-kotba
tal-klabb kodba Maltin meta kien għadu jitwaqqaf. Jidir li n-numru, grazzi ġew, il-numru 12 u 13 għax mifrux fuq xahrejn. Mill-pinna ta' Saydon. Hemmhekk għandek mera ta' kif kittieb għandu jħaddem il-Malti, mhux kull kelma tot għalih. Sewa. U jekk ma tkunx tħobb il-Malti semitiku, kultant kif darba rajt storja li xi żewġ żgħażagħ ħbib tiegħi li dax Malti hu. Jifmuh, imma speċi illum kultant nibża li mhux dejjem qegħdin nfittxu dak l-użu tal-Malti sabiħ fema tiegħi nista' ma nkunx korrett. Imma din l-aħħar jiem tas-sajf benajsa kieku għandna l-ħin anke naqraw silta minna għandek id-deskrizzjoni ta' dik iż-żona mhux kif illum għax illum bħal bqija ta' Malta. Kważi tilfet kollox. Bil-biniti l-għawnu din. Iġiblek minn Birzebbuġa, il-Gudja, ħalaxa, iż-żejtun, mbagħad ir-raba, unżul ix-xemx u l-bqija. Għandu kitba oħra ħelwa fuq il-monti, ippubblikata fil-Malti. Imbagħad għandu biċċa kitba utopika ħafna id-dinja f'idejn it-tfal Saydon. Kultant kien qisu il-mod kif joħroġ kien qisu tifel huwa wkoll taf il-mod kif iħares lejn il-ħajja. Jekk inħallu d-dinja f'idejn it-tfal, immorru aħjar. Milli jekk inħalluha f'idejn l-adulti. Sewwa, għaliex it-tfal moħħhom mhux imħassar, it-tfal ifittxu s-sabiħ, u allura ejja nħallu f'idejhom imexxuna huma, sintendi, ġifieri ma dina fl-ħin il-Malti nsibuha. Iva, dawna qegħdin kif għadtilkom qegħdin miġburin. Issa, jiena sibt studju interessanti ħafna f'Saydon li jgħinna nifhmu anke dawn il-kitbiet huwa ruħ il-kitba Maltija. U ieħor l-armonija fil-kitba tal-proża Maltija. Saydon jgħid li mhux il-poeżija biss għandha regoli kif tinkiteb, ir-regoli tal-poeżija nafuhom, it-tul tal-versi, ir-rima, l-aċċenti, fejn jeqgħu, il-metrika, sewwa, imma l-proża wkoll għandha r-regoli tagħha. Li dawna il-widna tgħinek ħafna għalihom. Bniedem li jkollu widna sensittiva tgħinu biex jikteb proża tajba. L-armonija fil-kitba tal-proża għalija din il-kitba kienet rivelazzjoni tgħiduli bliema mod. Jiena niftakarni żgħir u għadni s'issa grazzi tal-memorja għadha tgħinni ġmiela naqra siltiet għal darba tnejn u nsib ruħi jisni qiegħed nirreċithom waħdi. Jisni nitgħallimhom, donnhom jeħlu ma' moħħi. U dejjem kont ngħid ma' di x'inhi r-raġuni għaliex dik is-silta tant batta u weħlet u l-oħra. L-ispjega sibta hawnhekk f'Saydon. Tajjeb, għaliex meta l-proża tinkiteb b'mod tajjeb, iktar tappella, iktar iddoq sabiħ għal-widna. Nixtieq ngħid kelma fuq il-kitba ruħ il-kitba Maltija. Din nsibuha fit-tielet ktieb tal-Warta Qari Malti. Intendi dawn kollha pubblikati f'din il-ġabra ta' Arta Samut. Ruħ il-kitba Maltija. X'ispirhom lill-awturi Maltin. U Saydon jgħid bħalma nafu aħna il-patrija u t-twemmin nisrani. Dawna kienu iż-żewġ pilastri li fuqhom inbniet il-letteratura, ma qed nitkellmu fuq il-proża Maltija. U jgħid dawna lejjun l-imħabba għar-reliġjon u l-imħabba għal-Malta tagħna, għal-patrija tagħna, dawna ipproduċew dawna ġili wkoll insibuhom ma'qudin flimkien.
il-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm huwa eżempju tipiku ta' kif jaqgħad l-imħabba għal-reliġjon u l-imħabba għal-patrija. Bħalissa qed inkantaw l-innu fil-ħlewwa ta' Mejju ta' Dunkarm mhux. Jekk tiftaħ fil-ġonna il-warda Maltija, fakkarno Madonna fil-lewn ta' ħaddejk, etc. U Saydon minn din il-letteratura ħareġ dan il-prinċipju, ir-rabta bejn il-patrija. Issa, għal-ġejjeni, għal-kittiba li ġew wara x'jgħidilhom Saydon, tibqgħux marbutin magħhom dawn iż-żewġ ejjun. Ġifieri b'xi mod kellu viżjoni ma tistax, id-dinja tinbidel. Allura ma jistgħux jibqgħu biss dawn iż-żewġ ejjun li jispiraw il-kittiba tagħna. Imma l-kittiba tagħna jridu jifirxu it-tematika tagħhom fuq aspetti oħra, però mbagħad jikkonkludi jgħidlhom ma titilfuhomx dawk. Għal dawk kienu ejjun li pproduċew letteratura tajba. Din xi ħaġa dwar il-proża ta' Saydon, imbagħad għandu il-poeżiji, epigrammi bażikament sewwa. Hawnhekk m'għandekx li Saydon fl-aqwa tiegħu. Fil-fatt wieħed mis-sunetti it-Triumvirat tal-Malti ta' Saydon, tajjeb, fil-proża kbir, fil-versi inqas mix-xudi. Ix-xudi għandu jkun xi qabbil karkaris. Kien joqgħod jaqgħad aw jirrima l-kliem, ġifieri bħala għannej, bħala poeta, ma kienx. Imma mbagħad għandu l-epigrammi. Issa l-epigrammi huma frott il-weġat li ġarrab fil-ħajja. Allura kien jikkomponi xi epigramm biex inigges il xi ħadd. B'mod minnhom min għex is-snin dawn li huma daqsxejn ta' ċerta età bħali min jgħix is-sittinijiet u anke s-sebgħinijiet jgħid hawnhekk il-Prof Saydon għal dak qed jirreferi jew għal ieħor. U meta kellu l-kwistjonijiet anke fuq id-dar tiegħu meta rridu jmissu ilu fil-faġġara biex fetħu dik it-triq quddiem il-Knisja ta' Żurrieq hemmhekk dik ħadha bi kbira. Iva wkoll iva mal-Prof Sakurina u għandu wieħed mill-epigrammi qatt la temmen bniedem parlamentari għax li jgħid is-sewwa li ħaġa rari. U għandu oħrajn ħelwin ukoll fl-istess kien ta' u marbutin imma minnhom iktar niggieża minn dan għax jirreferu għal persuni speċifiċi. Nista' nsemmihom dan insomma. Iva, l-epigrammi qegħdin miġburin ukoll. Għandu dram popolari, ġifieri kitbu għaż-żriera. Dram fuq Santa Katarina. Santa Katarina għal Saydon kienet tfisser ħafna. Id-dar tiegħu faċċata tal-Knisja u xi ħadd miż-Żurrieq qalli l-għena tiegħu kien joqgħod fil-kamra laterali fejn kellu l-istudju għax meta jiftħu l-bib il-kbir għandi jkun tidher in-niċċa u jħares lejha u jaraw. Allura kiteb dan id-dram fuq Santa Katarina. L-aħħar kitba li nixtieq nirreferi għaliha għandek 4 puntati qegħdin fl-aħħar tal-ktieb mill-pinna ta' Saydon. Għandu waħda kif tallimt il-Malti, u għandek għandu 4 kitbiet l-aħħar kelma. Dan qisu t-Testment tiegħu. it-Testment tiegħu. Jien naħseb kellu f'moħħu jikteb iżjed. Għaliex bejn l-ewwel kitba u t-tieni kitba, fil-konklużjoni tal-ewwel kitba jirreferi għat-tieni kitba li dalwaqt ġejja. L-istess hemm din il-link bejn it-tieni u t-tielet. Fir-raba' jisu jagħti x'tifhem li jista' jkollu xi ma naħseb waqaf hemm ma nafx jiġifieri fil-frattemp kienx kompleti jiġifieri ma Iva, qed insemmi kollox ġewwa ma ssibx tarf. Dawna
il-xala tal-imseħbin tal-għaqda, dawn l-aħħar kelma sbieħ, però isewdulek qalbek. Għaliex tara riflessjoni ta' bniedem muġuħ. Issa jekk kellux raġuni ħossu muġuħ, jew le dik minix se nidħol fiha. Imma uża l-pinna tiegħu, uża l-pinna u l-proża tiegħu b'mod b'saħħtu, b'mod qawwi ħafna hemmhekk Saydon. Iva, kitba letterarja. Ħalli forsi nieqaf hawnhekk għalissa, forsi hemm xi ħadd jixtieq jagħmel xi intervent u nidħlu iktar fid-dettall fih imbagħad. Okej, tajjeb iva. Se naraw xi ftit ritratti marbutin mal-ħajja ta' Saydon. Hawnhekk qiegħed Dina hija l-Knisja Arċipretali ta' Żurrieq. Ħassejna li kellna nġibuha għax tant kienet għall-qalb Saydon. Dina d-dar tiegħu. Bejta taslim. Faċċata tal-Knisja ta' Żurrieq. Għada hemmhekk sal-lum għada toqgħod waħda mill-neputijiet tiegħu din id-dar. Hawnhekk Saydon fil-librerija tiegħu. Saydon kellu librerija kbira ħafna. Jiena qatt ma dħalt fiha, għax sintendi qatt ma kelli xorti insir nafu personalment. Dejjem xtaqt niltaqa' miegħu, imma kont għadni fit-tieni sena tal-kors tal-baċellerat u kont ilha l-università għal xi lecture u nara l-bandiera mezzasta dak iż-żmien l-entratura kienet għadha naħa fejn hemm il-Mazzek u l-Kappella u meta staqsejt għaliex mezzasta qaluli għax dal-lejl mit il-Prof Saydon. Mela dat ċans li niltaqa' miegħu tliftu. Imma hu stess jikkummenta għandi librerija li ftit hawn bħala jekk hawn hemmhekk kien jgħix biex ngħidu hekk Saydon. U mhux lakemm dina qalili Dun Ġwakkien, x'Kembri taħal qormi għalli jaħfirlu li kien intimu ma' Saydon mitħla tiegħu immens. Għalli jekk ma tagħmelx appuntament miegħu u jtik il-ħin u l-ġurnata, m'hemmx ċans jiftaħlek. Telefon qatt ma ried, ampina mal-bib ta' barra qatt ma kellu lanqas. Ħalli ħadd ma jfixklu għax il-ħin tal-istudju tar-riċerka forsi jidhru stramberiji dawn, imma utilizza il-ħin tiegħu u forsi dak li ħallilna għaliex tant għamel użu minn ħinu. Fl-istess ħin kellu l-aspett uman, l-aspett ħelu tiegħu. Kien imur spiss il-Mużew tas-Subin ta' Żurrieq. U meta jagħmlu t-tfal kemm is-Subin u kemm il-bliet jagħmlu l-ewwel qarbina kien irid jieħu ritratt magħhom u l-festin li jagħmluhom fil-mużew kien iħallsu minn butu. Hawnhekk qiegħed ma' grupp ta' seminaristi. Ma nafx min huma, forsi Dun Pawl ikun jista' jgħidilna dan ikolli ngħid huwa Dun Anton Xiberras, it-tieni wieħed mill-lemmin, ma m'iniex ċert lanqas. Fin-nofs hemm Dun Mikil Żammit. Dun Mikil Żammit. Taħal qormi ara, fin-nofs propju. All right. Okay. Hawnhekk Benajsa, din id-dar ta' Benajsa. Illum sfortunatament ma nafx fidej minn ġiet ma mitluqa ħafna għax milix mort nittawwal. Hawnhekk kien jippassiġġa hekk biex jagħmel ġiex passi billi kien jgħaddi ħafna ħin bil-qiegħda jaqra u jistudja għax hemmhekk Benajsa kien inniżżel ix-xogħol miegħu tal-kitba u tar-riċerka. Ma mbagħad kien joħroġ jimxi ftit. Hawnhekk qiegħed f'konferenza barra minn Malta, attenda ma nafx kemm il-konferenza u dejjem jgħid ħallasom minn butu. Ma ġembu Saydon dak li għandu idu qed tmiss il-ħadd tiegħu. Ma ġembu hemm il-profs Kolejro li ħafna minnha niftakruh jgħallimna l-Università il-Classical Studies.
Hawnhekk l-istess qiegħed konferenza barra minn Malta, Saydon qiegħed fin-nofs, fuq naħa għandek il-Prof Aquilina u fuq in-naħa l-oħra għandek il-Monsinjur Edward Kolejro. Hawnhekk meta l-Università tagħtu id-dilitt honoris causa. Hawnhekk strada merkanti il-belt wara li nata il-parċmina tajjeb imxewwa sal-Università l-Qadima ma' ġembu għandu ir-rettur Manxe. Hawnhekk xalata mal-imseħbin tal-għaqda. Aquilina dan li għandu kappella abjad fidu. Butiġiġ qed jgħid li ġewi hawnhekk liebes il-libsa bajda bil-kappell. Ewmar Elf mill-Isla kien met bil-gwerra. George Pisani eżatt it-tieni wieħed mix-xelluk. Iva. U hawnhekk it-tmiem ta' kull bniedem meta miet fit-22 ta' Marzu tal-71 saret il-Quddisa Funebri jiż-żurrieq u hawnhekk il-fdalijiet tiegħu qed jitniżlu fil-qabar fiċ-ċimiterju San Leone żurrieq. Hawnhekk l-inawgurazzjoni tal-monument ta' Saydon li qiegħed quddiem l-iskola taż-żurrieq. U din l-irħama, din id-dar Mons Prof Saydon studju sal-isem Malti, etc. Studja u ħadem fuq traduzzjoni tal-Bibja. Edha moħla mad-dar, imwaħla mad-dar tiegħu. Hemm xi ħaġa forsi li wieħed jixtieq qajjem? Nirringrazzjakom. Ngħid aneddotu żgħir ħafna. Jiena kelli tziju Qassis u għamel sentejn viċi żurrieq. U dan it-tzju kienet marret ommi miegħu wkoll għamlu sentejn hemmhekk murejdilha dak iż-żmien. U dan it-tzju tiegħi kien iħobb imur għandu u xi kultant jgħid xi kelma u jgħid li darba daħal fil-librerija kif qed inti Carmel kienet librerija enormi għal dak iż-żmien speċjalment. U qallu da tziju tiegħi qallu kemm għandek nies hawn profs. Qallu dawk ma jinkwetawnix mhux bħal ċerti prelati għax diġà kellu ftit tal-problemi mal-isqof u ma' prelati oħra fil-fatt. U allura ekku l-kodba ma jinkwetawx mhux veru mhux bħal nies veri ħajjin. Ħannejt aneddotu żgħira għandi ħafna tax li nkun smajthom ta' l-istudenti kien hemm dawk li jridu jistudjaw kienu jqogħdu fil-fillieri ta' quddiem. Seminaristi dawk mhux ħafna fil-koll. L-oħrajn kienu jqogħdu fuq wara. Jew jagħmlu xi xogħol ieħor, insomma, jew jiblaqsi jippaċċu. U kien il-profs. Intom l-istudenti kollha l-istess. X'aħna profs. Krakar kienu jieġeb profs daħka. Grazzi Carmel ta' dan it-tarif interessanti li permessi għaw forsi sinna nafu anka l-aspett uman ta' Saydon. Għax kif edna normalment nassoċjawh ma' traduzzjoni tal-iskrittura, imma fuq dal-aspett nħallu issa fidejn Dun Pawl Xiberras, li kif edna ħajkellimna propju ħajfoka fuq it-traduzzjoni tat-Testment il-Qadim u t-Testment il-Ġdid minn Saydon. Fidejk Dun Pawl. Dun Pawl, qiegħed mute, trid tagħmel għand. Grazzi u nsellem lil parteċipanti kollha. Mhux se nieħu traduzzjoni kollha kemmi tal-iskrittura kollha kemmi, imma ħanifoka ftit fuq it-traduzzjoni tat-Testment il-Ġdid. Mela, it-Testment il-Qadim tal-Bibja inkiteb oriġinarjament bil-Lhudi u ftit minnu bl-Aramajk, Daniel, Ġeremija u l-komplement. Hemm xi biċċiet bl-Aramajk. It-Testament il-Ġdid inkiteb kollu kemmu bil-Grieg. Issa kif issemma diġà minn Carmel u kif nafu, Saydon kien semitista kbir.
il-kongressi li mar u l-kontribuzzjonijiet f'dan is-sens huma msemmijin sal-lum. Fit-Testment il-Ġdid allura il-kwestjoni mill-Grieg għall-Malti donnu li kien hemm xi differenza. Ħanaraw dal-aspett allura. Mela, Monsignor Professur Pietro Paul Saydon, dan il-ġgant fit-traduzzjonijiet tal-Bibbja għall-Malti u kontributur fl-Iżvilupp tal-lingwa wkoll. Meta beda jaqleb il-Testment il-Qadim mill-Lhudi u l-Aramajk u beda jitbħu ktieb, bedew jaslulu reċensjonijiet pożittivi ħafna tax-xogħol tiegħu saħansitra minn barra minn Malta. Fit-Testment il-Ġdid, allura mill-Grieg, donnom li l-affarijiet ħadu bixra kemm xejn differenti. L-allif u ħabib u dixxiplu tiegħu f'ħafna oqsma l-Monsignor Professur Dunkarm Sant, illi din is-sena qegħdin niċċelebraw il-100 sena minn twelidu, f'taħdita fis-sede ċentrali tas-Soċjetà tal-Mużew, il-Bla tal-Bajda jiġifieri, jagħmel stqarrija li jidhirli tiġbor fiha dak li hemm xi tgħid dwar it-traduzzjoni ta' Saydon u jgħid hekk l-opra monumentali ta' Saydon hija il-pedament, l-għajnuna, l-ispirazzjoni u l-punt ta' referenza għalina l-koll. Mhux biss biblisti imma wkoll letterati. Fil-fatt imma kif laqgħuha il-Maltin it-traduzzjoni tal-Bibbja ta' Saydon. U allura kemm serviet ta' għajnuna lihom, kemm bħala traduzzjoni tal-Bibbja, imma wkoll bħala opra letterarja. Kemm ħakmu il-lingwaġġ li juża fit-traduzzjoni u bdew jużawh fit-taħdit tagħhom. U stess jistqar il-kodba mfissrin minni jimxu ftit ħafna u l-biċċa l-kbira fost l-imseħbin tal-mużew. F'post scriptum għall-ittra li kiteb lil Ġużè Aquilina fit-13 ta' Marzu 1938, Saydon jagħti dettalji statistiċi tal-bejħ tal-kodba ta' traduzzjoni tiegħu. U se naqra kif kitibgħu bl-Ingliż. By next week, I shall have finished my translation of the Book of Chronicles, a very difficult work which doesn't pay. The sales of the last two books are ridiculously low. Many causes may be accounted for: general apathy, dislike to orthography, the unscholarly translations of Alphonse Maria Gallia, which are sold at a lower price or freely distributed. The sales of Kings, il-ktib ta' Slaten, amount to 40 copies during 1 year. Samuel, 80 copies in 4 years. Only a few hundred copies of St. Paul's letters have been sold. Mbagħad jispiċċa b'żewġ daqqiet. Encouraging, aren't they? Aktar xilli dan il-beden fattur kbir tal-Maltin ma qis biżżejjed il-livell tal-litterizmu tal-poplu Malti. F'intervista li tal-Professur Ġużè Aquilina f'The Sunday Times, Dunkarm Sant jgħid li sa ċertu punt traduzzjoni fil-vernakular għal Malta ma kellha l-ebda użu sa Saydon. Li ħadem it-traduzzjoni tiegħu bejn l-1929 u l-1959. Għassa tmiem is-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20, 23% biss tal-popolazzjoni kienu jafu jaqraw. Issa, terġa' dawn it-23% kienu aktar ġejjin mill-klassi li kienet iżżomm it-Taljan bħala il-lingwa tagħha, bħalma huma l-avukati, n-notara, t-tobba u l-qassisin u dawn tal-aħħar flimkien mal-Latin. Aktar mal-poplu tgħallem jaqra u jikteb, aktar bdew jimbtu traduzzjonijiet tal-Bibbja f'Malta. It-traduzzjoni tal-Bibbja tal-Malti imxiet it-fit mal-iżvilupp tal-edukazzjoni popolari u l-progress tal-Malti bħala lingwa miktuba u lingwa letterarja. it-traduzzjoni tal-Bibbja u l-Malti kienu qishom taħsel lill-oħra.
Qabel ma beda dan l-iżvilupp fuq żewġ fronti ma kien hemm l-ebda użu għal traduzzjoni tal-Bibja fil-vernakular. U allura l-influenza tal-Bibja bil-Malti fuq l-insien Malti għax il-poplu kien jismaħħa ftit imma b'lingwa illi hu ma kienx jifhem. Saydon sejjes it-traduzzjoni tiegħu fuq iż-żewġ prinċipji tat-traduzzjonijiet moderni. Jiġifieri traduzzjoni għandha tkun letterarja li tipproduċi traduzzjoni skont l-standards tal-lingwa-riċettur Maltija u mbagħad xjentifika li tagħmel traduzzjoni minn testi żguri tal-lingwa għajn u tadotta riċerka kemm filoloġikament u kemm eseġetikament soda. Jagħti definizzjoni Saydon innifsu ta' kif għandha tkun traduzzjoni tajba u jgħid traduzzjoni tajba biċċa xogħol letterarja. Traduzzjoni tajba hija waħda li hija litterali u letterarja. Litterali qlib kelma b'kelma, sintassi b'sintassi. Letterarja illi toġob bħal kull biċċa xogħol letterarja oħra. Fil-ktejba illi tikxef l-ewwel xrar tal-karriera tiegħu letterarja u dik ta' traduttur, Saydon jikteb, jekk tarrex tajjeb fil-kitba tiegħi mal-art intebaħ li din ix-xejra hija xi ftit imdakkra mix-xejra letterarja. Tara illi fil-kitba tiegħi il-kelma hija dejjem magħżula, dejjem meqjusa, mirquma. Tara li l-kittieb kellu f'moħħu mhux biss li jgħallem imma wkoll li joġob. Fis-sena 1927 bdejt naqleb il-kodba mqazza l-Malti u f'dan ix-xogħol għamil dejjem ħilti kollha biex nagħti lill-kelma ta' Alla libsa letterarja kif l-aktar jixirqilha. U darb'oħra kiteb hekk dwar it-traduzzjoni tiegħu, jien dejjem infittex l-aspett letterarju u l-aspett xjentifiku tal-Malti min ma jafx jitgħallem. Fil-fatt Saydon kien beda l-proġett ta' traduzzjoni tal-Bibja sħiħa fi żmien ta' tieħ qalb kbir għalih. Fl-1920 kien mar Ruma jistudja fl-Istitut Pontifiċu Bibliku, wieħed mill-aqwa istituti akkademiċi għall-istudji bibliċi. Fl-1923 ġie lura Malta, armat sa snienu f'dawk li huma għodda lingwistiċi, filoloġiċi u eseġetiċi tal-Bibja. Dik l-istess sena wara r-riżenja ta' Dun Mikil Gonzi minn professur tal-iskrittura minħabba l-ħatra tiegħu bħala Isqof Tawdex, Saydon applika l-katedra tal-iskrittura flimkien ma' tnejn oħra patri Daniel Kallus, Dominikan u filosfu, u Don Carlo Cortis. Saydon kellu moħħu mimli li l-katedra kien se joħodha għax fi kliemu ħadd minn dawk li kienu resqu miegħi ma kien għamel dawk l-istudji fl-iskola li kienet infetħet ftit snin qabel mill-Papa Piju X għall-istudji tal-iskrittura u li fiha kienu jagħmlu professuri magħrufin mad-dinja kollha għal erfhom. Imma ma seħħitx il-ħolma ta' Saydon, intażel Kallus. Saydon jiddeskrivi d-diżappunt tiegħu bi kliem aktar x'mimliq rusa. U jikteb xejn ma kienu jgħoddu ċertifikati, xejn ma kienu jiswew l-istudji kbar li kont għamilt, xejn ma kien jiswa. Il-professur tal-iskrittura kellu jkollu l-gradi fl-iskrittura u ħadd ħliefi ma kellu dawn. F'post żgħir bħal Malta t-toroq tal-ħajja mhumiex wisq u jiena triq waħda kelli li malajr infetħet u malajr reġgħet ingħalqet. Għalhekk ma kien baqali l-ebda tama li nilħaq fejn xtaqt nilħaq u fejn dejjem ħdimt biex nilħaq. Din id-daqqa ħalliet il-marka tagħha fuqu. Tant li jistqar din it-telfa tat-tama kienet għalija l-akbar weġġa li minna ma kelli nistejqer qatt. Barra minn hekk dik il-biċċa xogħol ta' traduzzjoni bdieha fil-bidu tas-seklu 20. Flimkien ma' żewġ kittieba msemmija
il-kommendatur u filantropu Alfons Maria Gallia, u Don Pietro Paul Grima. Dawn it-tlieta, allura dawn it-tnejn, flimkien ma' Saydon, qalbu l-Bibbja fi żmien 6 snin mill-1926 sal-1932. Traduzzjoni fi stil popolari u li ppubblikaw f'kodba żgħar ta' daqsijiet u għamliet differenti għala. Għax it-tlieta ħadmu prattikament kull wieħed għal rasu, saħansitra fl-għan għat-traduzzjoni tagħhom. Gallia u Grima ħadu l-oriġinal mill-Latin tal-Vulgata, Saydon ħal-ewwel 5 kodba tal-Bibbja insejħulhom il-Pentatewku mill-oriġinal l-Lhudi. U hawnhekk irrid ngħid xi ħaġa importanti ħafna. Għax kellu f'moħħu illi dak il-proġett iservih biex juri illi l-Malti tista' tużah għal xogħol xjentifiku bħalma hija traduzzjoni formali u litterali tal-Bibbja mill-isna oriġinali tal-Lhudi u l-Aramajk għal Malti letterarju. Dan kien l-iskop tiegħu. Sa minn kidba bikrija tiegħu Saydon kellu f'moħħu il-lat letterarju ta' kull kidba. U mhux inqas ta' traduzzjoni tal-Bibbja li rid jagħmel sa minn meta kien seminarista. Fi ktejba illi semma Kif tallimt il-Malti, Saydon jikteb: fis-sena 1915 bdejt nitgħallem it-teoloġija. Dik is-sena kienu daħlulna lil Sinludi fit-teoloġija u x'inhu? Ix-xebħ bejn il-Malti u l-Lhudi laqatni u bdejt niġbor il-kliem Lhudi kollu li kien jixbaħ lill-Malti. Ix-xrara li snin wara saret ħuġġieġa xelet, kont għadni bil-kemna f'immit riġli fit-triq tal-Lhudi li ma ġenix il-ħsieb li naqleb il-kodba mqazza bil-Malti. Ta' min jinnota hawnhekk f'din il-kidba u f'din l-istqarrija kemm kien il-Lhudi u allura t-Testment il-Qadim li kellu f'moħħu li jittraduċi mhux il-Bibbja sħiħa, kemm kienet allura l-lingwa u l-lingwistika tagħha li kienu f'moħħu u f'qalbu. Issa, wieħed mill-iskolli l-kbar li sabu dawk li rridu jużaw it-traduzzjoni ta' Saydon għat-testi tal-liturġija b'Sant, Monsignor Sant fuq quddiem net kienet saħansitra ir-reviżjoni li xtaq dejjem jagħmel u xi reviżjonijiet li fil-fatt saru minn Saydon innifsu. Imma jekk niflu tajjeb ir-reviżjoni u l-korrezzjonijiet li jagħmel, wieħed jista' jgħid bla tlaqliq li Saydon qatt m'għamel reviżjoni sħiħa, sistematika u bir-reqqa. Kull ma għamel kien li bidel kelmiet l-hawn u l-hemm. U stess, meta ġie mistoqsi jekk ix-xewqa għal reviżjoni x'ammissjoni ta' traduzzjoni magħmula ħażin, wieġeb nirrevedi bħala traduttur b'esperjenza nista' nbiddel xi kelma minn hawn u xi kostruzzjoni. Minħabba din l-attitudni it-traduzzjoni ta' Saydon ma ġietx adottata bħala traduzzjoni uffiċjali fil-liturġija u allura fejn il-poplu seta' jiltaqa' ta' sikwit mat-test tal-Bibbja. U allura niffukaw iżjed fuq it-Testment il-Ġdid. Nistgħu ngħidu illi id-daqqa tal-katedra li tilef servietu biex jibda juża l-istudju li kien għamel l-Istitut Bibliku u l-ħin li kellu fideh biex jaqleb il-Bibbja. Beda fl-1927. Saydon kien magħruf ma' studjużi ta' fama internazzjonali bħal Vaccari, Arbez, Dissulavi bħala semitista gwab. Minkejja dan, u stess kien jammetti illi il-Grieg tiegħu ma kienx mirqum bħalma kien il-Lhudi u l-Aramajk. Pereżempju, fittra bl-Ingliż bid-data tal-31 ta' Ottubru 1938 lil ħabibu Giuseppe Aquilina jibdija Dear Joe, meta dan kien għadu qiegħed jistudja d-dottorat fil-lingwistika Maltija. Saydon jiktiblu dwar il-pjanijiet tiegħu għas-sajf ta' wara. U jiktiblu This year I have a great deal of new work to do. Besides my school duties,
I have to rewrite my notes on Hebrew grammar in English and brush up my Greek in order to prepare a program for the next 2 years. And I am not so familiar with Greek as I am with Hebrew. Sa kif edna, il-Testament il-Ġdid inkiteb oriġinarjament kollu bil-Grieg. Fl-1964 fil-bidu tat-tiġdid liturġiku mibdi mill-Vatikan it-tieni, mill-Konċilju Vatikan it-tieni, Dun Giuseppe Lupi, kollega ta' Saydon fil-Fakultà tat-Teoloġija u President tal-Kummissjoni Liturġika Dioċeżana, allura responsabbli mir-riforma tal-qima pubblika tal-Knisja f'Malta skont linji gwida li kien ta' il-Konċilju Vatikan it-tieni, talab lil Saydon biex jagħti l-permess ħalli it-traduzzjoni tal-Bibbja illi kien diġà lesta tintuża għal qima pubblika. Il-permess biex tintuża traduzzjoni ta' Saydon kien jinkludi l-awtorizzazzjoni biex jinbidel numru ta' kliem, speċjalment kliem meqjus li ma jiftihemx fil-lingwa mitkellma mill-pubbliku ġenerali. Jidher li għall-ewwel Saydon ma sab l-ebda diffikultà li jagħti il-permess għal tibdil meħtieġ u kien Lupi nnifsu li biddel numru ta' kliem. Madankollu aktar tard, Saydon ma qabilx mal-bidliet mhux mistennija illi għamlet il-Kummissjoni Liturġika. Fil-fatt Saydon jiżżufjetta kemm xejn bit-traduzzjoni illi deret fit-testi bibliċi fil-Missal. Jikteb min irid ikollu xi idea tar-reviżjoni li dawn il-kittieba iridu jista' jqabbel il-Vanġelju San Pawl kif jinqraw fil-Missal u kif jinqraw fit-traduzzjoni tiegħi. Ruħ il-qodos tkeċċa u floku daħal l-Ispirtu Santu u ħafna kliem ieħor ħasura Taljana. Il-barr sar deżert. Hawnhekk wieħed irid iqis il-fatt li Saydon innifsu kien għamel xi bidliet fit-traduzzjoni tiegħu f'din id-direzzjoni dik li jibdel kliem semitiku għal vokabuljarju taljanizzat u romanz fl-edizzjoni manuskritta tiegħu kif qegħdin naraw f'xi wħud mill-manuskritti tal-Bibja. Ngħidu aħna fit-Testament il-Ġdid Saydon ibiddel sadiq għal rett dan ġifieri fuq il-manuskritti stess. Mimli tjubija u sewwa għal mimli grazzja u verità. Il-grazzja u s-sewwa għal il-grazzja u l-verità. Jekk ma tarawx għeliem għal jekk ma tarawx mirakli. Farraġ għal avukat, għarix għal tinda, taħqar għal tippersegwita, tħannin għal orazzjoni. Juża bankijiet ta' dawk li kienu jbijaw il-ħamiem, kampanja. Mbagħad mod konsistenti jibdel xjuħ għal presbiteri. Interessanti f'dan il-kontest. Hija sentenza illi kiteb lil Ġuse Aquilina fl-ittra li kitiblu fil-15 ta' Diċembru 1938 u jgħidlu fuq il-kliem ġdid fil-Malti naqbel ftit miegħek u ftit ma' Luretu Kutajjar. Inti ma timxix fin-nofs imma xi ftit immejjel lejn il-barrani lill-Aquilina dan. Issa Luret Kutajjar idaħħal kliem Arbi biex jeħles minn kull kelma li mhix semitika fil-kitbiet tiegħu, imma ma kienx kuntent li jdaħħal kliem Arbi flok kliem Malti romanz biss, daħħal ukoll kliem Arbi fejn għandna kliem Malti semitiku illi nużawh kuljum biex ngħidu hekk ftit estremista. Għalkemm il-Kummissjoni Liturġika xorta waħda nqdiet bit-traduzzjoni ta' Saydon, bit-tibdil mhux approvat minn Saydon innifsu, it-test li ħareġ inħass xorta waħda wisqola minn dak li l-pubbliku ġenerali seta' jifhem fil-liturġija u l-qima pubblika. Kellha għalhekk issir traduzzjoni oħra mill-ġdid b'sant imexxi it-tim ta' tradutturi imqabda din il-biċċa xogħol kbira mill-Kummissjoni Liturġika f'Ġunju tal-1967. Saydon donnu kellu idejh marbutin meta kien jittraduċi.
kien donnu immexxi minit metodoloġika li kienet iġġelu juża sintassi semitika ta' verb, suġġett, oġġett kull meta u hemm biss. Jagħmel xogħol ta' traduzzjoni. Allura, fil-Bibbja u fit-tliet biċċiet ta' traduzzjoni mill-Arbi kellu l-ewwel biċċa xogħol is-seba' reqdin. It-tieni biċċa xogħol it-tieni safra ta' Sandabad il-Baħri, naħseb Simba the Sailor dan. U mbagħad it-tielet biċċa xogħol is-sewien dak li kien ftit sempliċi f'imħatra li kienu labu żewġ tiħbieb. Fil-bqija tal-kitbiet l-oħra tiegħu f'kull ġeneru letterarju ieħor li jinkludi intervisti, diskorsi, ittri lil ħbieb tiegħu fil-gazzetti, kitbiet autobiografiċi, essays, ktejbiet fuq aspetti differenti tal-lingwa Maltija, preżentazzjonijiet drammatiċi, essays fuq il-folklor u novelli, fejn seta' hu stess juża liema sintassiriet sa frattant fit-traduzzjonijiet biss juża is-sintassi verb, suġġett, oġġett. Fihom anka jiġifieri fil-introduzzjonijiet u noti għat-traduzzjoni tiegħu tal-Bibbja ifisser kliem u frażijiet bi kliem romanz. Dan juri li Saydon ried li fit-traduzzjoni u fit-traduzzjonijiet biss juża il-kulur u l-aspett semitiku tal-lingwi oriġinali fil-lingwa Maltija, barra mis-sintassi semitika ta' verb, suġġett u oġġett. Fil-ktejba tiegħu kif jistana l-Malti jikteb hekk Saydon jisħaq illi il-Malti jistana billi jitħaddem fil-letteratura fejn kliem mitluf, moħbi jew minsi li ma baqax jintuża jerġa' jingħata l-ħajja. U billi nsawru kliem ġdid min ieħor li nafuh u diġà nużaw u nħaddmu. Mingħajr ma jkollna għalfejn nisselfu u nittalbu kliem barrani. Dan naturalment imur kontra l-perspettiva tal-Akkademja tal-Malti fejn il-kliem ta' nisel barrani jieħu l-valur tiegħu bħala kliem Malti meta jkun aċċettat u użat mill-poplu. Minn dak il-ħin għandu jitqies li huwa biċċa mill-lisien Malti. Hemm ħafna xi tgħid dwar biżibilju tal-aqtiet ta' semitiżmu fil-Grieg tat-Testment il-Ġdid u allura li minnu għaleb Saydon innifsu. U li Saydon ipprova iżomm fit-traduzzjoni tiegħu. Pereżempju, l-użu tal-konġunzjoni u f'ħafna sentenzi ta' sekwenzi narrattivi verb fil-perfett, u mbagħad verb fil-imperfett bil-vav konsekuttiva fil-Lhudi tradotta għal kaj u verb fil-preżent jew futur fil-Grieg. Dan ħareġ fil-Malti b'ħafna sentenzi illi jibdew u Ġesu qal u. Imbagħad hemm anke l-idea tal-passiv teoloġiku li jista' jintuża biex l-awtur jevita li jsemmi l-isem tal-Alla. Pereżempju fit-tieni ittra l-Korintin, San Pawli jikteb katallagate teo, tħabbu ma' Alla. U Saydon fin-noti jfisser il-kmand ta' San Pawl. Għalhekk hu jwissil il kulħadd erġgħu lejn Alla u għamlu ħbieb miegħu mela ma jħallix il-passiv li hemm fil-Grieg oriġinal ma jaqilbu għal attiv billi jsemmi lil Alla nnifsu. San Pawl kellu l-idea illi ma jsemmix l-isem tal-Alla. Imma ried jibqa' marbut mat-test formali tal-Grieg. Kienet tkun aktar f'waqta pereżempju f'dal-każ kieku qaleb għal ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Xhieda ta' reviżjoni definittiva minn Saydon innifsu nsibuha fit-tieni edizzjoni tal-Evanġelju ta' San Ġwan midbuħ għall-emigranti Maltin fl-Awstralja. It-tieni edizzjoni jismu l-Evanġelju ta' San Ġwan maqlub mill-Grieg u mfisser minn Monsinjur Pietru Pawl Saydon. Min dak li wieħed jista' jikkonkludi mir-reviżjoni illi Saydon innifsu għamel fuq l-edizzjoni pubblikata tal-Evanġelju ta' San Ġwan fl-ewwel edizzjoni fl-1955, wieħed jista' jgħid
illi l-edizzjoni pubblikata tal-Evanġelju ta' San Ġwan jista' jgħid li r-reviżjoni tat-Testament il-Ġdid kienet jerġa' inqas qawwija minn dik tat-Testament il-Qadim. It-tieni edizzjoni ta' San Ġwan sar ilha biss tibdil tipografiku, tibdil ortografiku u stilistiku, xi ftit bidliet eseġetiċi żgħar ħafna. Sfortunatament fit-tieni edizzjoni daħlu anka xi żbalji ġodda. Pereżempju fir-reviżjoni tal-ortografija Saydon bidel J minflok J jew ħaj flok ħaj, meta waħda minn żewġ konsonanti dgħajfin jew we illi taqa' meta jiġu ħdejn konsonanti oħra, pereżempju nqajmu flok inqajmu jew fejqu flok fejqu. Mbagħad il-konsonanti għajn illi taqa' quddiem ix-xe tan-negattiv tistax jew nitlax għal tistax jew nitlax rispettivament. Il-kwistjoni taż-żewġ konsonanti dgħajfin ħdejn xulxin u ħdejn konsonanti oħra hija komplessa mhux ħażin. Għalkemm ir-regoli dwar dawn iż-żewġ konsonanti kienu diġà ġew stabbiliti fit-tarif fuq il-kitba Maltija jew inkella minn Ninu Cremona t-tagħlim fuq il-kitba Maltija. Saydon ma jidirx li żamm magħhom għal kollox. L-istess jista' jingħad għal meta taqa' il-konsonanti għajn bħala t-tileter ta' verb meta il-konsonanti tan-negattiv xe tkun miżjuda fl-aħħar ma setax pereżempju u l-bqija. Imma mbagħad għax jibqa' dejjem xi imma hux veru, meta l-Għaqda Biblika Maltija ġiet biex tirrevedi traduzzjoni tagħha tal-1984 kienet kitbet lil Prof Sakwilina dwar il-konsonanti dgħajfin din il-kwistjoni li qed insemmu. U fittra lill-edituri Prof Sakwilina jiktbilhom din kellha d-data ta' 29 ta' Lulju 1994. Akwilina jifirħilhom illi korreġew żball storiku li kienu għamlu dawk li kienu qatawha illi l-konsonanti dgħajfin jew we doppi ma' konsonanti oħra fit-tieni u l-ħames forma għandhom jitwaqqgħu. U jiktbilhom mhux biss ma għamiltu żball bħalma ma għamilx żball il-predeċessur tiegħek il-Professur Saydon, imma għamiltu korrezzjoni storika ta' studjużi li intom. Mela intom mhux biss ma għamiltu żball storiku, imma korreġejtu żball storiku li hu it-twaqqih tar-radikali mtennija fit-tieni u l-ħames forma. Nikkonkludi jidher li t-traduzzjoni tat-Testment il-Ġdid mhijiex tal-istess kalibru ta' dik tal-Qadim. Xorta it-traduzzjoni tiegħu tibqa' titqies fi kliem Duncan Sant opra monumentali, il-pedament, l-għajnuna, l-ispirazzjoni u l-punt ta' referenza għalina l-kol, biblisti u letterati. Grazzi ħafna. Grazzi, Dun Pawl. Jekk hemm xi mistoqsijiet jew inkella xi ħadd għandu xi kummenti fuq dak li smajna, għandna ċans 6 minuti għad-diskussjoni. Sakemm nirrankaw Dun Pawl. Mistoqsija ta' malajr li issa sperajt ruħi mill-aħħar slajd tiegħek. Int qed tgħid li traduzzjoni tat-Testament il-Ġdid mhijiex tal-istess kalibru tat-Testament il-Qadim. Fuq liema kriterji ġiet ngħidu dan? Maħniex qed nisimgħu. U l-kriterju illi jammetti stess ma' Akwilina illi hu kien semitista lura l-Lhudi u l-Aramajk jafhom tajjeb ħafna daqs il-bwiet tiegħu, mhux l-istess il-Grieg li huwa branka ta' lingwa differenti. ċertu raffinatezzi fil-lingwa ma jaqbadhomx Saydon, pereżempju ħansemmi ħaġa. Fenna fien, il-Grieg jagħmel differenza, u Malti wkoll, il-Grieg jagħmel differenza bejn meta tgħid ħdimt lejl u nar jew ħdimt bil-lejl u binar. Allura l-Grieg juża il-ġenittiv għal ħdimt bil-lejl u binar u juża l-akkużattiv għal ħdimt lejl u nar.
Sewwa, ħdimt bil-lejl u binar fil-ġenittiv allura qed tagħti il-kwalità tal-ħin, jiġifieri kull meta kien hemm bżonn. Jekk kien hemm bżonn naħdem bil-lejl, ħdimt bil-lejl, jekk kien hemm bżonn naħdem binar, ħdimt binar biex inkun nista' mantni lili nnifsi imma ma nitlif żmien fil-predikazzjoni. Saydon ma jaqbadhomx dawn ir-raffinatezzi fit-Testment il-Ġdid qed ngħid, nerġa' ngħid fil-Testment il-Qadim m'hemmx tgħid. Ma fit-Testment il-Ġdid għandu diversi raffinatezzi tal-lingwa li ma jaqbadhomx. Allura traduzzjoni ngħid li mhijiex super imma fl-istess ħin tibqa' l-bażi ta' traduzzjonijiet oħra. Grazzi. Mistoqsijiet? Interventi oħrajn? George. Iva, Josef, fidej. Grazzi, jiddispeċilix, ma stajt insegwi kollox, imma ħadd spiċċer nisa biċċet miż-żewġ kelliem għax kont l-aqra fl-istess ħin. Li xtaqt insaqsi lil-Father Paul, isu mistoqsi ġenerali fuq it-traduzzjoni tal-Bibbja fil-kontest ta' meta kienet jaħdem Saydon. Isu, ovvjament, mill-titla, l-ikbar preġu tagħha li din saret mill-ilsna oriġinali u x'hekk it-tradizzjoni. Imma kien fi żmien fejn il-Bibbja diġà kienet disponibbli ħafna b'lingwi oħrajn anki lingwi qrib tagħna ta' żmien li wasal, mhux qed ngħidu fil-bidu tas-seklu 20 u x'hekk fejn allura kienet tiġi diġà ngħidu aħna bl-Ingliż jew bit-Taljan. Kemm kienet żgħira jew kbira t-tentazzjoni li forsi wieħed jew forsi pressjoni minn sorsi oħrajn li forsi it-traduzzjoni ssir minn lingwi li huma qreb tagħna flok mill-oriġinal, ovvjament kienet tkun storja ħafna differenti, ħafna inqas prestiġjuża kieku, imma hekk nafu jekk kienx hawn forsi xi pressjoni li ssir traduzzjoni forsi allura iktar malaj imma inqas ta' preġulità tal-ant in-nies qabel allura bil-lingwa tagħna. Eksar minn Muscatat Soppardi wassal l-nifsu għandu traduzzjoni tal-4 Evanġeli u l-Atti tal-Apostli. Semmejt lil Pietro Paul Grima u Alfons Maria Gallia li bdew jaħdmu ma' Saydon ukoll, imma dejjem jieħdu mill-Vulgata mill-Latin ġifieri, il-lingwa uffiċjali tal-Knisja dak iż-żmien, jew mit-Taljan. Muscatat Soppardi jieħu ħafna mit-Taljan pereżempju, sewwa. Ma naħsibx li l-Bibbja kollha u x'hekk, imma kodba individwali naħseb. Ekku, Pietro Paul Grima u Alfons Maria Gallia u Saydon fil-ewwel 5 kodba bdew u għamluha kollha l-Bibbja kollha kemm hi. Sewwa. Kien hemm tentattivi oħra iva dan immorru 1811. Klejardo Naudi, professur tal-kimika fl-Università ta' Malta, imqabbad mill-protestanti biex jibda jittraduċi l-Evanġelu ta' San Ġwan kien. Kannolo mbagħad daħal vassal lin-nifsu u l-komplament. Imma dejjem biċċiet u dejjem mill-Latin tal-Vulgata. Saydon l-ewwel wieħed, però qablu kien hemm anke dak li semmejt Carlo Cortis li traduċa il-Rut 4 kapitli biss. Il-problema li Cortis jipprova jaqbad Malti, kliem Malti li jaqbel fil-assonanza, fil-ħoss mal-Lhudi u jittradja pereżempju jekk fil-Lhudi hemm Ali bil-Ali, uża Ali, imma l-Lhudi kien qed jgħid għal-qam ħingalijat pereżempju, mhux il-qali, fimt? Jew nkella għalulhom kolan bil-Lhudi jgħidhom il-qawl tagħhom qawlhom li mhux l-istess ħaġa, prova juża l-ħoss imma li mbagħad tagħmel traduzzjoni f'Roma. Però mbagħad Saydon mill-bidu sal-aħħar il-Bibbja sħiħa mill-lingwi oriġinali. Mbagħad laqda biblika wara għamlet fil-metodoloġija mhux formali bħal ma' Saydon imma dik iżjed dinamika u funzjonali. Grazzi. Xi mistoqsija oħra?
Dun Paul, sakemm forsi tidħol mistoqsija oħra. Ija. Mistoqsija oħra ta' malajr. Kull traduttur qabel jibda jitraduċi waħda mill-mistoqsijiet li jrid jagħmel hija jien għal min se nittraduċi. Ekku. Issa. Saydon, x'intenzjoni kellu? Kien jaf li jitraduċi għal pubbliku in ġenerali, aħna qed nitkellmu fuq il-kelma tal-Alla, di għandha tasal kemm jista' jkun b'mod li jifhimha kemm jista' jkun kulħadd. U jekk inhu hekk, għaliex donnu baqa juża Malti jinna fuq il-livelli kollha tal-lingwa, kemm lessiku, kemm is-sintassi kif semmejt inti, li hija l-bot mill-sin il-pubbliku. Għax l-ewwel ħsieb primarju tiegħu kien l-ewwel intenzjoni kien li l-Malti tista' tużaha l xogħol xjentifiku. U kien se jieqaf mal-ewwel 5 kotba tal-Bibja, il-Pentatewku. Sewwa flimkien ma' traduzzjonijiet mill-Vulgata ta' Alfons Maria Gallia u Pietru Paul Grima u jieqaf hemm biex juri li fit-traduzzjoni xjentifika bħalma hija traduzzjoni tal-Bibja mill-lingwi oriġinali il-Malti tista' tużaha. Imbagħad komplax min iħajru min jimbuttah u l-kumplament. Però l-problema tal-traduzzjoni formali kelma b'kelma, is-sintassi l-istess u l-bqija, dik kienet diffiċli għall-poplu, ma kienx il-lingwaġġ il-lingwa li jitkellem il-poplu. Ħafna drabi u jgħidaw stess anka fil-madħal insomma tal-traduzzjoni tiegħu, jekk pereżempju jrid fil-oriġinal hemm l-aġġettiv minn isfel, saflieni pereżempju, li fil-Malti ma kenniex jew m'għandniex, minn dak li jeżisti diġà, mill-vokabolari li jeżisti diġà, joħloq u il-kelma li għandu bżonn, l-aġġettiv pereżempju li fil-Malti seta ma kienx qed jeżisti. Però inti sakemm qed taħseb minn fejn ġej, eċetera, il-lettur diġà wasal fl-Alleluja tal-Evanġelju u ma tkunx tista' segwi. Il-lingwaġġ ma kienx il-lingwa li jitkellem il-poplu, dik kienet il-problem. Grazzi. Xi mistoqsijiet oħrajn? Mela forsi qabel nagħlqu għax żmien ġienet jafas, ġew Borġ qalli li jista' jsemmana biċċa żgħira, ġew inti qiegħed hemmhekk? Għandek xi recording ta' Saydon għattinna? Ġew Borġ? Iva, minnu jekk mhux forsi semmanna biċċa minnu mbagħad nagħlqu. biċċa żgħira fil-każ. U tina l-kuntest tiegħu. Ħanara jirnexxilix. Shares screen. Iftħu l-ewwel il-file ġew. Iva. Ħanarġa' nipprova tax. Sfortunatament mhux qed iħallini naħseb narah, naħseb jew il-format tiegħu mhux daqshekk tajjeb, ma nafx forsi tistgħux tisimgħuh. Jekk forsi tolli l-volum kollu. Għal xejn? X'taħseb ġew? Nħalluh?
Jirreferi għall-imbirek li jenu biex jassal Aħna fejn. ma ħanajt nisimgħu xejn, eh? Ma kontu qed tisimgħu xejn. Xejn, għalhekk. Dispjaċini, ma kellix jimpurtax. ma rnexxilix mela. Ma rnexxilix. Mela, jekk m'hemmx aktar mistoqsijiet u interventi, ħalli fidejk għax il-ħin sar biex nagħlqu nirringrazzjaw il-kelliema. Iva, grazzi lilek George tal-li mexxejt anki din it-taħdita tal-lum. Nirringrazzja fuq kollox li żewġ kelliema li kellna magħna lil Carmel Bezzina u lil Reverend Dr. Paul Berrast. Naħseb tawna ħarsa lejn Pietru Paul Saydon minn żewġ lati differenti u interessanti tnejn li huma. M'għandi xejn nżid hawnhekk, nirringrazzja lil dawk kollha li wkoll daħlu f'din il-laqa online biex jisimgħu u anki biex jipparteċipaw. Ovvjament l-interventi tagħkom u l-parteċipazzjoni tagħkom tkompli tqawwilna qalbna biex nagħmlu taħdidiet oħrajn bħal daw anki fil-futur. Nirringrazzjakom min-naħa tiegħi u lejla tajba lil kulħadd.